Il-Gvern ħabbar li daħlu fis-seħħ emendi ġodda fil-leġiżlazzjoni dwar is-sigurtà tal-ġugarelli li jirregolaw l-ammont u t-tip ta' sustanzi kimiċi permessi fil-ġugarelli. Dan wara li l-Kabinett tal-Ministri ftit tal-jiem approva dawn id-direttivi Ewropej fl-imsemmija leġiżlazzjoni. Il-leġiżlazzjoni l-ġdida tistabbilixxi valuri ta' limitu għall-anilina li tħaddam fiha kimika li meta tagħmel kuntatt mal-ġilda tal-bniedem tista' tikkawża l-kanċer. Ir-regoli l-ġodda jeħtieġu wkoll li jekk wieħed mill-61 sustanza allerġenika oħra ikunu preżenti fil-ġugarelli, dawn għandhom ikunu mniżla fuq it-tikketta l-ippakjar u anki fuq il-foljett li jkun inkluż. Id-direttiva telenka wkoll 55 sustanza allerġenika li l-użu tagħhom fil-ġugarelli huwa projbit jew ristret fl-Unjoni Ewropea. F'konferenza tal-aħbarijiet iċ-Chairperson tal-Awtorità ta' Malta l-Kompetizzjoni u għall-Affarijiet tal-Konsumatur l-Inġinier Helga Pizzuto ħeġġet lill-pubbliku biex ifittex il-marka CE fuq il-prodotti u biex jaqra kull tikketta ta' twissija fl-ippakjar bir-reqqa meta jinxtara xi ġugarell ġdid. Hija qalet li n-negozjanti għandhom dejjem jiċċekkjaw mal-fornituri tagħhom li l-ġugarelli huma konformi mar-rekwiżiti imħabbra qabel ma jixtru stok ġdid. Is-sena li għaddiet biss għamilna l-fuq minn 100 spezzjoni u batna 44 prodott barra minn Malta biex jiġi ttestjat biex naraw li hu konformi mal-liġijiet u l-speċifikazzjonijiet tekniċi li applikaw għal dawk il-prodotti. Min-naħa tagħha l-Ministru Giulia Farrugia Portelli tkellmet dwar kif l-aħħar snin l-Awtorità ta' Malta l-Kompetizzjoni u għall-Affarijiet tal-Konsumatur komplet bil-proċess li tevolvi ruħha u twessa l-iskop tagħha biex tinforma lill-pubbliku. Hija sostniet l-importanza ta' dawn l-emendi. Ir-rwol tal-Awtorità Maltija l-Konsumatur ma jserraħx biss fuq prezzijiet imma rwol ieħor ukoll li naraw li ġugarelli li jkunu għand it-tfal tagħna mhumiex ġugarelli perikolużi. Intqal li llum il-pubbliku għandu l-faċilità li jirrapporta każijiet ta' prodotti mhux sikuri lill-MCCAA billi jidħol fuq is-sit tal-Awtorità mccaa.org.mt u jdaħħal id-dettalji fil-formula għal nuqqasijiet fis-suq.